40 ċentesmu jafmu ma' xejn. Iżda għal tifel jew tifla fl-Indja jaf ikunu biżżejjed biex ibidlulhom ħajjithom għall-aħjar. Ma' TVM News Patri Ramon Farrugia, il-gwardjan tal-Knisja ta' Ġesu fil-Belt, spjega li hemm diversi tfal li għandhom bżonn l-għajnuna u kulħadd jista' jagħti sehmu. Spjega li l-Konvent tal-Belt hija komunità internazzjonali, patrijiet mill-Indja, il-Pakistan u l-Filippini, u din esponietu għal realtajiet kifra minn madwar id-dinja. Kollox beda meta mort l-Indja, rajt missjoni li patrijiet tagħna għandhom hija sabiħ immens u bdejt ninduna li hemm ħafna tfal fqar u hemm l-iskejjel available fejn dawn jistgħu jitgħallmu. Sostna li għalkemm hemm ħafna tfal li għandhom ġenituri dawn ma jaffordjawx li jħallsulhom għall-edukazzjoni. Tkellimna ma' Missja Malta li aċċettaw li jgħinuna fl-inizjattiva tagħna u minn hemmhekk bdejna sistema ta' adoption fl-edukazzjoni għat-tfal li attendu fl-iskejjel tagħna kemm fis-South India, kemm fin-North East India u issa wkoll fin-North India. Kien għalhekk li f'Ottubru li għadda Patri Ramon talab għall-għajnuna biex jgħin 50 tifel u tifla. Kien hemm inqalli tra kbir minn fih ħassibhom għax jiena kull ma għandi l-paġna ta' Facebook tal-Knisja u l-Ambone. Il-mulej il-proġett riedu u wasalna b'tista' tgħid biex nagħlqu l-ewwel 500 tifel u tifla f'6 iskejjel differenti. Fadal issa mal-200 tifel u tifla li qed jittamaw għal futur aħjar. Spjega li d-donazzjoni hija ta' 150 euro fis-sena. B'din id-donazzjoni l-persuni li se jaddottaw jikkommettu ruhom bil-kelma għal 10 snin biex it-tfal jitemmu l-edukazzjoni primarja u sekondarja. Irrimarka li l-edukazzjoni tibqa' tingħata importanza għax biha tinbena s-soċjetà dinjituża iżda mhux biss. Speċjalment lil mara, il-bniet li m'għandhomx futur li ħafna minnhom jispiċċaw jindbagħtu bħala prostituti u allura bl-edukazzjoni hemm iżjed ċans li jpibu xogħol iżjed dinjetuż. L-għajnuna li tingħata mhux biss dik akademika. Tad-dotta tfal fl-edukazzjoni jfisser li ħanejnuhom f'dak kollu li għandu x'jaqsam biex huma jistgħu jiġu edukati. Ġifieri, meta inti għandek tfal li jimxu sigħat kuljum biex jaslu l-iskola, il-patrijiet tagħna bnew dormitorji fejn dawn it-tfal jistgħu jorqdu hemmhekk. Allura għandek il-lodging. Tfal li ħajorqdu hemmhekk imma oħrajn li d-dar mhux se jsibu ikel jistgħu jiklu l-iskola wkoll. Mbagħad għandek ir-riżorsi, uniformijiet, kodba, dak kollu li t-tfal għandhom bżonn biex ikunu jistgħu jaslu b'serenità fl-istudji tagħhom. Jekk tixtieq tagħti futur lil dawn it-tfal, tista' tagħmel kuntatt mal-Knisja ta' Ġesu permezz tal-paġna ta' Facebook. Patri Ramon tem li bħala ringrazzjament mad-donazzjoni, il-persuna tirċievi ritrattu profil tat-tifel jew tifla kull sena, kif ukoll ittra jew tpinġija.